Għadni kif batt l-Komissarju tal-Pulizija dokumenti fejn il-firma tiegħi ġiet iffalsifikata. Tlabtu jinvestiga b'urġenza x'rabta teżisti bejn dawn id-dokumenti bil-ferem folozz u allegazzjonijiet li jeżisti rapport tal-FIU li jikkonċerna lili u li ġie leaked lit-Times of Malta. Intbagħtu lili mistoqsijiet minn The-Times ftit sigħat wara li jien bħala kap tal-Oppożizzjoni ikkritikajt għal darba oħra lill-Gvern Laburista li ħataf l-istituzzjonijiet kollha, inklużi l-FIU, il-Korp tal-Pulizija, l-Armata u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Dan seħħ ukoll sigħat wara li l-Gvern ħabbar li se jkollu jaċċetta dak li ilna nisħu fuqu li l-Avukat Ġenerali ma jistax ikollu żewġ irwoli. Jiġifieri waqt li jien għaddej bil-ħidma politika tiegħi li nuri kif Kastilja qed taħtaf l-istituzzjonijiet u tkisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, it-Times of Malta tirċievi allegazzjonijiet li skont jinstabu f'rapport tal-FIU u lilhom għand il-Pulizija sa minn Marzu tal-2018. Huwa ċar li xi ħadd ma jridx li nkompli l-ġlieda kontra l-korruzzjoni u kontra l-ħtif tal-istituzzjonijiet minn dan il-Gvern. Huwa ċar li xi ħadd lest jipprova jintimidani u lest jagħmel minn kollox biex ma nkomplix il-ġlieda sewwa. Huwa ċar li xi ħadd daħħal f'moħħu li jkisser lili, lill-familja tiegħi u lill-Partit Nazzjonalista li dejjem kien il-mutur ewlieni favur is-sewwa, il-ġustizzja u d-demokrazija. Niddikjara bl-iżjed mod kategoriku li qatt ma kont involut fi transazzjonijiet illegali kif ġie allegat, qatt ma affirmajt jew rajt dokumenti li saru bl-intenzjoni ta' ħasil ta' flus jew li b'xi mod stajt ninduna li kienu se jintużaw għal skopijiet illegali. Fil-vesti tiegħi ta' avukat dejjem ma ġixxejt skont il-liġi kif titlob il-prattika legali u fl-interess tal-klijenti li kont qed nirrappreżenta. L-ittra li batt illum lill-Kummissarju tal-Pulizija qed nagħmilha pubblika wkoll.